Il-pulizija għawċija qed tinvestiga rapporti ta' sparatura fin-nadur li seħħet fis-Sigħat Bikrin tal-ġimgħa filgħodu. Jidher il-pulizija rċevit rapporti ta' tiri sparati fit-triq San Kurunatu ftit qabel is-satejta filgħodu. Minnu fih il-pulizija marru fit-triq msemmija fejn għall-bidu ma sabu xejn barra min-normal, iżda wara investigazzjonijiet li għamlu żammew żewġ persuni minn residenza fl-istess triq b'rabta ma' dan il-każ. Min informazzjoni li għandu Net News il-persuni li ġew interrogati mill-pulizija huma aħwa, żewġ tirġiel ta' 52 u 60 sena. Aktar tard ġie arrestat ir-raġel ta' 55 sena suspettat li wettaq l-isparatura. Fil-fatt jidher li dan tal-aħħar uża senter u spara minn fuq il-bejt ta' residenza fin-Nadur, għal xi ħin u kien qed jiġi mfittex mill-pulizija. Il-pulizija qed tkompli bl-investigazzjoni tagħha dwar dan il-każ, sitwazzjoni li qed tittieħed b'sensittività kbira anke minħabba l-fatt li jidher li fost dawk involuti hemm persuna jew persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjoni konfermaw li fl-isparatura intuża senter u li t-tiri ġew sparati fl-arja. Jirriżulta li meta ġew sparati t-tiri, tnejn mill-aħwa kienu riqdin fid-dar tagħhom.